Sar frame-up fuqi u kull m'għandhom il-pulizija hi ittra miktuba minn xi ħadd li tal il-tabib biex inewwilha lil ħaddieħor. Hekk sostna l-eks Ministru u eks deputat mexxej Laburista Chris Cardona waqt li kienet jiexed fl-inkjesta pubblika brabta mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Cardona sostna li għandu t-teoriji tiegħu dwar lit wara din l-ittra u stqarr illi bħal l-eks Prim Ministru Joseph Muscat u jħossu id-dispjaċut u tradut. Mistoqsi dwar il-proġett kontroversjali tal-Vitals, Chris Cardona saħaq illi minkejja li uffirma l-Memorandum of Understanding semu f'dan il-proġett taħbis b'daqqa ta' pinna għax skontu il-Ministru Konrad Mizzi kienet juħsib dan il-proġett partikolari. L-istess għal proġett liħor tal-Electrogas fejn Cardona għal darb'oħra farfara fuq l-eks Ministru Mizzi. Issa, Chris Cardona qed jipprova jiddisassoċja ruħu minn Muscat billi qal li fi żmien it-tmexxija tal-eks Prim Ministru kulħadd kien iċabċablu u ħadd ma kien jiftaħ ħalqu biex jikkritika. Tenna li d-deċiżjonijiet li kienu jittieħdu kienu jorbtu kabinett sħiħ. Mistoqsi dwar il-Panama Papers, Cardona ammetta li ħeġġeġ lil Muscat biex iżomm miegħu lil Konrad Mizzi u lil Keith Schembri minkejja illi iddeskriva s-sitwazzjoni bħala waħda problematika bħal mażramon il-gvern illi dajfed bil-kbir lil pajjiżna. Mistoqsi dwar l-ex Chief of Staff ta' Muscat, Cardona ddeskrivih bħala raġel indispensabbli fil-kuluturi ta' Kastilja u ħabib intimu ta' Muscat. U mistoqsijek qaċċ iltaqa' ma' Fenek u aktar tard mistoqsi mill-avukat Jason Azzopardi jekk fl-2019 baċ lill-istess Fenek biex jiltaqgħu, Cardona wieġeb darbtejn fil-pożittiv. Dwar l-ordni ta' sekwestru li kien għamel fil-konfront ta' Daphne Caruana Galizia u ammetta li dan għamlu kontra l-pariri legali tal-avukat tiegħu. Iżda dwar għaliex ma fetaħx libelli meta kien ġie allegate illi fil-maħżen tal-patata instab burner phone bin-numru tiegħu fuqu u qal illi ma kienitx worth it. Mistoqsi mill-avukat Jason Azzopardi li flimkien mal-avukat Feris Komudini Kakija qed jidher għall-familja Caruana Galizia jekk hux minnu illi Muscat ħassu ħażin waqt li kien fil-kumpanija tiegħu jumejn qabel l-assassinju tal-ġurnalista l-eks deputat mexxej Laburista ma ċaħaġġ, iżda m'għandux idea għaliex dan l-inċident inżamm sigriet. Il-bord tal-inkjesta u magħmul mill-imħallef Emeritus Michael Mallija, mill-eks Prim Imħallef Joseph Said Pulicino u mill-imħallef Abigail Lofaro.